Jekk flimkien ma' xi madwar 60,000 ruħ oħra beħsiebek iżżur in-Notte Bjanka nhar is-Sibt, ħoħsieb biex ikunu evitati inċidenti bħal serq jew li jintilfulek it-tfal. Affarijiet li f'avvenimenti bħal dawn mhux darba jew tnejn ġraw. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Kumitat Organizzattiv tal-avveniment ingħataw xi pariri għal pubbliku mill-Pulizija dwar x'miżuri jistgħu jittieħdu biex l-esperjenza tagħhom ta' dan il-lejl tkun waħda kemm jista' jkun tranquilla. Ħareġ ċar ukoll l-appell tal-Kumitat li jintużaw is-servizzi speċjali tat trasport pubbliku lejn il-Belt Valletta kif ukoll dak tad-dgħajsa bejn il-Belt u l-Kottonera. L-influss ta' nies kapaċi jirriżulta f'ammont sostanzjali ta' serq u għalhekk l-Ispettur Jeffrey Scicluna kellu dan il-parir għall-pubbliku biex il-pickpocketing ikun evitat. Aħna nissuġġerixxu li jekk ikunu ħajġorru basktijiet li jistgħu jingħalqu biż-żipp għalkemm xorta kellna każijiet ta' serq fejn jinfetħu ż-żippijiet u jieħdu minnhom. U joqogħdu ħafna attenti għas-surroundings tagħhom, jiġifieri min qed jaħbad ġo fihom, daħ jkun avveniment ta' massa jkun faċli ħafna li bniedem jaħbad ġo fejk u bħal speċi jittrikjak u joħodlok il-belongings tiegħek. Fl-istess ħin ġenituri li se jieħdu l-itfal tagħhom huma mħeġġa jwissuhom li f'każ li dawn ikunu sseparati minnhom, it-tfal għandhom ifittxu mill-ewwel il-pulizija l-għajnuna. Il-pulizija huma tal-parir li ġenituri jiktbu informazzjoni fuq karta li dejjem timżamm fil-boots tal-ħwejjeġ ta' tfal jew inkella permezz ta' tag. Intant id-direttur Sean Buħaġar fakkar kif is-sit elettroniku u l-app tal-avveniment qegħdin hemm biex jgħinu lil viżitaturi jippjanaw sew il-lejl tagħhom u jevitaw follow eċċessivi ta' nies li jistgħu jikkawżaw xi inċident. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef tenna l-importanza tal-integrazzjoni tal-pubbliku mal-komunità Beltija li għal-lejl sieħ se toffri pajjiża għall-ispettaklu ta' ħaddieħor. Spettaklu li mistenni jerġa' jkun wieħed kbir bis-sem ta' bosta artisti u bi spettakli maħsuba biex jolqtu il-gosti ta' bosta.